Il-pittura l-ġdida inaugurata ftit tal-ġematilu fil-Knisja Parrokjali ta' Raħal Ġdid biex tkun iċċelebrata l-festa titolari ta' Kristu Re kienet imfaħra mis-sit elettroniku tal-Gazzetta Ingliża Catholic Herald. L-artiklu bit-titlu A Masterpiece of Catholic Art Unveiled in Malta inkiteb minn Father Alexander Lucy Smith, saċerdot Ingliż li għatta parti minn żożitu f'Malta fl-imkien mal-ġenituri tiegħu. Father Lucy Smith jirakonta li xi żmien ilu kellu diskussjoni ma' Patri Ġeżwita illi kien insista li l-knejjes moderni kienu jinħtieġu xogħlijiet ta' arti moderna u kontemporanja. Il-kittib qal li minnaħa tiegħu kien jaħseb li dak li verament jeħtieġu l-knejjes hija arti ta' veru u dan għadu possibbli. Tantu possibbli li dan l-aħħar f'Raħal Ġdid f'Malta, l-akbar knisja Maltija, kienet inaugurata pittura mill-isbaħ magħmula mill-artist Żagħżugħ Manuel Farrugia illi turi lil Kristu Re flimkien ma' San Ġwann il-Battista, l-Omm Immakulata u Anġlu li qed joffri l-inċens u li jissimbolizza lil Malta. U bl-emblema tal-Kungress Ewkaristiku tal-1913 li propju għalih kienet mibnija l-Knisja biex tfakkar dan l-avveniment uniku f'pajjiżna. Father Lucy Smith jgħid li l-idea kienet tal-Kappillan Dun Mark Andre Camilleri u l-pittura saret wara konsultazzjoni mal-awtoritajiet djoċesana illi jagħmlu r-rakkomandazzjonijiet tagħhom. Jingħad fl-artiklu li kien hemm donatur anonimu li ħalla sal din il-pittura waqt li l-ispejjeż għal dak li hu scaffolding tħallsu minn ġbir fost il-parroċċani. L-Arċisqof Scicluna eżid illi Father Lucy Smith kien ferħan ħafna b'din il-pittura anke għaliex kien jaħdem f'dik il-parroċċa meta kien għadu diaknu. Father Lucy Smith jgħid li din il-Knisja kienet deżinjata minn Jose D'Amato, arkitett li ddedika ħajtu għal bini ta' knejjes u li dejjem ħadem dan ix-xogħol b'xejn. A saint if ever there was one, għal Father Smith.